Graziella Gallia ħadet il-ġurament tal-ħatra bħala deputat ġdid fil-Parlament Malti. Dan wara li ġiet co-opted biex tieħu post David Take fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Il-perit Graziella Gallia ħadet il-ġurament fil-bidu tas-seduta ta' tnejn u ftit wara waslet ukoll l-ewwel messaġġ tagħha f'din l-okkażjoni speċjali. Nittama li issa fil-ġimgħat li għandi qudiemi propju nservi f'dan il-Parlament inkun il-vuċ tal-elettorat bl-aħjar mod u minn din il-Kamra inwassal il-vuċ taċ-ċittadin. Inħares il-qoddim biex b'din il-Kamra naħdmu flimkien għal ġid tal-Maltin u tal-Awċin. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi nomina lil Gallia wara li hi kienet kandidata fl-elezzjoni tal-2017 f'isem il-Partit Nazzjonalista. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kien approva unanimament isem Graziella Gallia għal co-option waqt laqgħa li saret l-erba' l-għadda. Dawn l-iżviluppi seħħew wara li David Take kien ippreżenta r-riżenja mill-Parlament u rtira wkoll il-kandidatura tiegħu minn mal-Partit Nazzjonalista. Għal dawn l-aħħar snin, Graziella Gallia kienet il-minority leader fil-Kunsill Lokali ta' San Pawli l-Baħar u fil-passat servit ukoll bħala sindku tal-istess lokalità.